From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa t-tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq il-misteri qaddisa. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna drubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għall-paċi tagħna u li l-Knisja tiegħek tqimek ferħana fis-siliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li wallhom jekk jgħixu jsantan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Trata San Pietru Apostlu. Ikun imbirek Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu li fil-ħniena kbira tiegħu reġġaw l-idna għal tama ħajja bil-qawmin ta' Ġesu Kristu mill-imwiet. U għal-wirt li la jitħassar, la jittabba u lanqas jinxef. Dan il-wirtu merfuħ għalikom fis-sema għax intom tinsabu taħt il-ħarsin tal-qawwa ta' Alla fil-fidi tagħkom li twassal għas-salvazzjoni li jilesta biex tidher fl-aħħar ta' żminijiet. Għalhekk għandkom għax tifirħu imqarjek issa għal ftit żmien ieħor jeħtieġilkom titniktu taħt ħafna provi. Bħalma d-deb li jintemm jgħaddi mill-prova tan-nar, hekk tgħaddi mill-prova l-fidi tagħkom li tiswa aktar mid-deb biex ikun jistħoq ilha tasal għat-tifħir għal glorja u għal ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Lilu għalkemm ma rajtuhx intom tħobbuh. Fih għat li issa mintom xtarawh, intom temnu. Fih intom tifirħu b'fer glorjuż li ma jistax jitfisser, waqt li tiksbu lan tal-fidi tagħkom li hu s-salvazzjoni tagħkom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajl lill-Alla. Ngħidu flimkien il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Inrod ħajl il-mulej b'qalbi kollha fil-laqgħa tat-tajbin flimkien miġbura. Kbar huma l-emejjel tal-mulej, ifittxuhom dawk kollha li jitaxqu bihom. Flimkien il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. U jagħti l-għejxien lil min jibża minnu, jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Wera lil poplu tiegħu il-qawwa ta' emilu meta qassam lilhom art il-ġnus
flimkien il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Bat jifdil il-poplu tiegħu, waqaf għal dejjem il-patt tiegħu, qaddisu tal-biża' u ismu, għal dejjem jibqa' it-tifħir tiegħu. Flimkien il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ġesu Kristu għat li kinani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Il-mulej ma'kom. Jak ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien waqt li Ġesu kien se jaqbad it-triq, marfuq wieħed jaġġel niżel arkubteħ qudiemu qallu Mallem tajjeb x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem. Ġesu qallu għaliex qiegħed issejjaħ li tajjeb, ħadd mhu tajjeb li falla biss. Inti l-kmandamenti tafhom, la toqtolx, la tiżnix, la tisraqx, la tixixx fil-falz, la tiħux bil-qerq dak li hu ta' ħaddieħor, weġġaħ lil missierek u l-ommok. U dak wieġbu qallu Mallem jien dan kollu ili nħarsu minn żożiti. Imbagħad Ġesu xeħed fuq ħarsa ta' mħabba u qallu ħaġa waħda toqsok, mur bih li għandek, għatih l-fqar u jkollok teżor fis-sema. Imbagħad ejja u jimxi warajja. Imma għal dan il-kliem ir-raġel qarra swiċċu u telab qalbu sewda għaliex kellu bosta ġid. Ġesu mbagħad ħares ħarsa madwaru qal lid-dixxipli tiegħu kemm jibsa għall-onja li jitlu fis-satna ta' Alla. Id-dixxipli staġbu għal din il-kelma imma Ġesu reġa' qalilhom kemm jibsaw li wieħed jidħol fis-satna ta' Alla. Eħfef li ġemel jgħaddi mingħajn tal-abra mill-wieħed għani jidħol fis-satna ta' Alla. Huma staġbu wisq aktar u bdew jgħidu wieħed il-ieħor mela min jista' jsalva. Ġesu ħares lejhom u qalilhom għall-bnedmin dan ma jistax ikun, imma l-Alla iva għax għall-Alla kollox jista' jkun. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. X'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? Din hija l-mistoqsija illi dan ir-raġel jagħmel kif smajna fl-Evanġelju illum skont San Mark u jagħmilha din mistoqsija lil Ġesu meta Ġesu kien se jaqbad it-triq mar jaġġel inxteħet arkubteħ qudiemu u għamillu din il-mistoqsija. Aħna ħafna drabi meta naqraw din is-silta moħħna jmur fuq dan ir-raġel u speċjalment fuq kif tispiċċa li wara dan id-dialogu ma' Ġesu u wara li Ġesu għamillu stedina, dan ir-raġel qarras wiċċu u telaq qalbu sewda. U bir-raġuni għaliex narawha tistona kif titkellem ma' Ġesu u wara li titkellem miegħu titlaq wiċċek imqarras u b'qalbek sewda. Naraw xi ħaġa ħażina hawn. Jien nixtieq illi inħarsu partikolarment lejn Ġesu din is-silta u naraw kif iwieġeb u kif hu jistieden li dan ir-raġel biex jagħmillu ħajtu aħjar. L-ewwel ħaġa li jgħid Ġesu, u din hija importanti ħafna, hija
meta dan staqsih x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem, għallu inti il-kmandamenti tafhom. U jsemmilu hawnhekk Ġesu il-kmandamenti speċjalment dawk li jolqtu relazzjoni mal-oħrajn. Qed jgħidlu Ġesu inti taf li l-ewwel pass għal ħajja ta' dejjem huwa li inti taraf tagħżel dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin. U li timxi ma' dak li hu tajjeb u twarrab dak li hu ħażin. Għalhekk Ġesu jsemmilu pereżempju la toqtolx, la tiżnix, la tisraqx, la tixix fil-falz. Qed jgħidlu xi ħaġa tant importanti għal ħajja tagħna li aħna narfu li l-ewwel pass huwa dejjem li jkollna dan il-kriterju ta' x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. U narfu bil-qawwa ta' Alla bl-għajnuna tiegħu nażlu t-tajjeb u nwarbu dak li hu ħażin. Għaliex huwa importanti ħafna dan għaliex kultant nittieħdu minn mentalità li tgħidlek lill-mentalità xejn mhu xejn. Imxi skont kif tħoss. Jekk inti tagħmel dak li tħoss mhix tajjeb. Hu pereżempju li tisraq, li tieħu flus ħaddieħor. Jekk irnexxielek tagħmilha tistana int minn fuq dar ħaddieħor għamilha. Jekk irnexxielek tqarraq b'ħaddieħor għamel hekk. Din hija l-mentalità li rridu noqogħdu ħafna attenti minnha. Hija mentalità li flok tgħidlek il-ħażin tagħmlux għax ħażin, tgħidlek il-ħażin huwa ħażin jekk tinqabad li għamiltu. Jekk jindunaw li inti għamilt il-ħażin, hemmhekk imbagħad trid tara x'tagħmel, il-bqija jibqa' għaddej. Għalhekk Ġesu jinsisti l-ewwel ħaġa li tħares il-kmandamenti. U kien ġabar il-kmandamenti kollha fil-kmandament tal-imħabba, ma nuru tas-sew l-imħabba lejn Alla lejn l-oħrajn, billi narfu nimxu ma' dak li hu tajjeb u nwarbu dak li hu ħażin. Imbagħad Ġesu jagħmel stedina li dan ir-raġel meta qallu illi l-kmandamenti ilu jsegwihom. Ġesu jgħidlu ħaġa waħda tonqsok, mur bih li għandek għatih l-fqar u jkollok teżor fis-sema. Imbagħad ejja u imxi warajja. Kienet stedina li qed jagħmel Ġesu biex il dan ir-raġel jgħinu jimxi pass il quddiem u jkun f'ħajtu aktar ħieles. Jimla qalbu mhux bil-ġid materjali imma b'dak li l-aktar jiswa. U li jaħseb fl-oħrajn, jaħseb fil-fqar, dak li huma fil-bżonn u hekk ikollu teżor fis-sema. Nafu x'għamel tar-raġel però illi kif sema dal-kliem ta' Ġesu qarras wiċċu u telaq qalbu sewda. Kuntrast ma' disċipli oħra li Ġesu sejħilhom. Naqraw meta sejjaħ li d-disċipli xogħod minnhom jgħidlek l-Evanġelju telqu kollox u marru warajh. Dan qarras wiċċu u telaq qalbu sewda. Għaliex li kellu kien illi qalbu kienet marbuta mal-ġid materjali, mal-ġid tad-dinja. Mhux għax dan ġid kisbu b'mezzi ħżiena, bil-korruzzjoni u bil-frodi, imma kisbu mod tajjeb, imma spiċċa biex qalbu kienet hemm marbuta ma' dan ġid. Ġesu rridu jgħix ħieles minn dan, qalbu mimlija mħabba anke lejn dawk li huma fil-bżonn u mbagħad jimxi warajh.
Ma nafux dar raġel x'għamel il-qudiem, hawn min jgħid li iktar il-qudiem dan fil-fatt ġie lura Ġesu u mexa warajh u sar disċiplu tiegħu. Imma il-Vanġelu li qed jurina huwa din l-istedina ta' Ġesu li jagħmel dar raġel u li jagħmel lilna biex aħna qalbna norbtuha mal-ġid li jibqa' dejjem. Biex infittxu li jkollna dan it-teżor fis-sema. U speċjalment biex narfu li dak li Alla jipprovdilna minnu aħna ngħinu li dawk li huma fil-bżonn kif isemmi Ġesu hawnhekk u hemm narfu li qegħdin nkunu tassew disċipli tiegħu. Ejjew nitolbu din il-Qudiesa l-Mulej, nitolbuh biex aħna l-ewwel nett narfu nosservaw il-kmandamenti tiegħu u nimxu ma' dak li hu tajjeb u nwarbu dak li hu ħażin. Imbagħad nitolbuh ukoll biex qalbna tkun mimlija bl-imħabba tiegħu u ma norbtux qalbna mal-ġid li jgħaddi b'mod li nitilfu il-ġid li jibqa' dejjem. Jew issa nresqu talbiet tagħna il-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum mulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli x-xanda l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Għandna nitolbuk Mulej. Mulej imlilna qalbna bl-imħabba tiegħek u ejna biex dejjem naħsbu f'dawk li huma fil-bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tħallinniex Mulej li nintrabtu mal-ġid li għaddi mod li nitilfu il-ġid li jibqa' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal-morda kollha fit-tjar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbuk għal dawk li qegħdin jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għall-paċi fid-dinja għal tant postijiet li qegħdin iġarbu konflitti u l-ġlied, nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ejna Mulej biex dak kollu li nagħmlu infittxu li nażlu dak li hu sewwa, dak li hu jogħġbok fil-ħajja u li nwarbu dak li huwa ħażin nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet bħalissa biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ejna Mulej biex dejjem nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti tilaqhom fi ħdanek ta' tilfaraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla ntatina l-ġid tal-art biex minnu nġibulek l-offerti tagħna u inti tilqaħħom għax taf li aħna nofruhomlok bħala għaddejja mogħtijina s-servizz tiegħek. Fejn nagħtihek għamel li bħalma dawn l-offerti jisswew ta' mertu għalina quddiemek, hekk ukoll insibuhom ta' ġid biex niksbu l-premju tas-sema
بكريستو سيدنا. Amen. المولي معكم. Umijak ukoll. نرفع قلوبنا لفوق. Nerfawhom lejn il-mulej. نزو ħaj l-mulej Ek għallatana. sewwa u xieraq. Sewa u xira tas-sew mulej missir qaddis għalla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iraddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt tal-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzo, Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostol Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrit li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. Wala daħannix fit-tiġrib iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem u magħkom. miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej blika li salvana s-sagrament li bieħ fiħnina tiegħek tajjixna fuq dil-art. Fit-tiba tiegħek għamel li permess tiegħu ikonna sem fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware,
journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Noffru dan ir-rożarju llum għal daw kollha li għandhom problemi ta' saħħa mentali biex isibu l-appoġġ l-għajnuna li għandhom bżonn. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna għina waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġeneru kollha u jien dawk li iktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semaj ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimma dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġeneru kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semaj ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimma dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubitna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubitna ħarissa minna tal-infern. U ġenerew kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ
Meta Sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil-minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrina dobietna ħarista minna tal-infern. Hu ġenerawih kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil-minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dobietna ħarista minnat tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tamadana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina urina wara dan it-turuframent il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u bija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebbatax bejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-ħaġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mena ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dan ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisra minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tagħna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf tagħna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tagħna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu.
Għati l-inna għaddijatijek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazzu glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida kun int lajnunatana kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażinu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħha fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. U m'għaddex Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paw Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pesani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek jekk nħossu fina blajda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluk glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp arus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.